The Times, Muscat spells out 51 pledges and proposals. The Malta Independent, Muscat suggests 51 new government proposals. L-Orizzont, tweġiba, 51 soluzzjoni. Titli li l-għada ta' diskors ta' Joseph Muscat il-kol iddominaw b'tipi kbar il-faċċati ta' qoddim ta' dawn it-tliet ġurnali. B'kuntrast il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista ħeba d-diskors ta' Joseph Muscat qalb il-kritika ta' Tonio Fenek u f'rapport ta' żewġ paġni imkien ma semma l-proposti illi saru għal-gvern ġdid. Dawn il-51 proposta li għamel Joseph Muscat fil-Parlament kienu l-qofol tad-diskors tiegħu illi ħadlu madwar satejn. F'rapport mifrux fuq 4 paġni il-ġurnal The Times qal li bħal dawn il-proposti konkreti, realisti u sostenibbli, il-kap tal-oppożizzjoni wiegħed li ser ikun hemm aktar. Dan il-ġurnal irrapporta kif fl-aħħar 3 snin il-kap tal-oppożizzjoni offra xejn anqas minn 141 proposta, iżda l-gvern injorhom. Il-ġurnal The Malta Independent li wkoll iddedika l-faċċata tiegħu għal dawn il-proposti qal li dan kien il-mod konkret li bih wieġeb il-kap tal-oppożizzjoni għall 10 mistoqsijiet illi sarulu mill-Prim Ministru. Il-Gazzetta tqassam dawn il-proposti fi 11 il-kapitlu differenti illi jaffettwaw ħajjet in-nies. Bl-istess mod jagħmel l-Orizzont fuq paġna 6. B'ritratt tal-kap tal-oppożizzjoni indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet wara d-diskors tiegħu fil-Parlament, l-Orizzont irrapporta bi prominenza l-wiegħda ta' gvern ġdid li jirtira iż-żieda ta' €500 fil-ġimgħa.